Din is-sena timmarka 600 sena mill-wasla tal-Karmelitani f'Malta. Bħala parti mill-festa tal-Madonna tal-Karmnu, it-tnejn saret qudiesa solenni fis-Santwarju Bażilika Madonna tal-Karmnu fil-Belt. U bħala ċelebrazzjoni ta' dan l-anniversarju kien hawn Malta il-Pirjol Ġenerali tal-Ordni Karmelitana Fernando Millan Romeral. Il-Karmelitani waslu f'pajjiżna fl-1418 fejn ingħataw il-Kappella Annunzjata fir-Rabat. Fis-snin u s-sekli ta' wara fetħu kunventi madwar pajjiżna fosthom fil-Belt Valletta, il-Birgu, l-Imdina, Balluta, Santa Venera, Fgura u fi Flerdeli Birkirkara. Il-Karmelitani huma magħrufin għall-ħajja li fiha huma devoti għall-qdusija, għall-erf u għax-xogħol apostoliku. Ngħixu f'ubbidjenza lejn Ġesu Kristu u fedelment naqduh b'qalb safja u b'kuxjenza tajba. Din il-frażi meħuda mill-kitbiet ta' San Pawl hija l-bażi ta' dak kollu li tiġbor fiha l-kariżma tal-Karmelitani u l-pedament li fuqu San Albertu ta' Ġerusalem, il-patrun tal-Ordni bena l-programm ta' ħajjet il-Karmelitani. Waqt il-pontifikal tal-festa tal-Madonna tal-Karmnu, il-Pirjol Ġenerali tal-Ordni irringrazzja lil Maltin tal-ospitalità li dejjem taw lil din l-Ordni. Fil-Belt Valletta l-festa ssoktat aktar tard wara nofsinhar fejn saret il-purċissjoni tal-vara tal-Madonna tal-Karmnu mat-toroq tal-Kapitali Maltija.